Merħba ħbieb għal dana il-25 programm, ġifiri il-25 jum mill-lat ta' 50 biex naslu għal Pentekoste, literalment wasanna f'nofs it-triq tal-att. U bħal ma tafu qegħdin kull-jum intellaw dana il-ħsieb sabiex flimkien nikbru u nimmaturaw u naslu għal dana il-jum b'qalbna miftuħa il għaliex irridu nemnu li f'dan il-jum Alla ser joġbu jatina xi ħaġa. Ma jfissirx li għax Pentekoste niżel l-Ispirtu Santu 2000 sen ilu issa madu jiġri xejn dakinhar. Ma ninsawx li dana huwa dak li aħna nsejħulu żmien appuntat minn Alla stess. U allura jekk huwa żmien appuntat fejn Alla qed jgħidilna ejjew u jien niltaqa' magħkom, ma jfissirx li ġie ltaqa' magħna 2000 sen ilu daqshekk. U għalhekk Alla jedinna biex kull sena minn ġenerazzjoni għall-oħra niċċelebraw daw is-seba' festi tiegħu. Illum fuq hekk ser nitkellmu għalkemm ġbidt skrittura mill-ktieb tal-Proverbi, il-ħsieb huwa kollu fuq għaliex qed noddu l-omer. X'jiġri? Għaliex Alla għalilna biex noddu 49 jum biex inkunu nafu meta ġejja il-festa ta' Pentekoste. Fil-fatt, l-iskrittura li għażilt għalikom illum hija mit-tip tal-Proverbi, kapitlu 10, vers 5. Bila għalu min jaħżen fis-sajf, imma għajb għalih min jorqod fil-ħsad. Żmien ilu ġewwa Iżrael, il-poplu Iżraelit kien konxju minn l-istaġuni u iż-żmien appuntat ta' Alla. Kienu joqogħdu attenti illi isegwu x'qed jiġri fis-smawit, ma ninsewx illi anke fil-tip tal-Ġenesi Alla għalinna li ħalaq ix-xemx, ħalaq il-qamar, ħalaq l-istilel biex ikunu għalina ta' gwida. U fil-fatt kien kruċjali ħafna għal poplu ta' Iżrael illi isegwu ix-xemx, isegwu il-qamar, isegwu x'qed jiġri fis-smawit permezz ta' l-istilel biex ikunu jafu f'liema staġun qegħdin jgħixu. Ma jfissirx meta ngħid staġun ma jfissirx li ma kinux jafu meta x-xitwa meta ir-rebbija meta u s-sajf u meta l-ħarifa. Meta qed ngħidu staġuni huma dan iż-żmien appuntat ta' Alla. Kif kienu jafu meta jridu jagħmlu l-ikla tal-Għid il-Kbir, il għaliex skont il-qamar kienu jafu meta kien l-ewwel tax-xahar. U allura kienu jistennew qamar ġdid biex jafu li beda x-xahar ta' Abib, u allura kienu jafu li fl-14 ta' dak ix-xahar issa jridu jagħmlu l-ikla tal-Għid il-Kbir. Kienu jafu li mill-għadda tal-festa tal-ħobsażmu jridu jgħoddu 49 jum biex jaslu għall-festa ta' Pentekoste. U kollox jitlaq minn dak illi kienu jimmarkaw milli qed jiġri fil-kalendarju li Alla ħalaq. Il-kalendarju ta' Alla mhux il-kalendarju li nimxu bih aħna l-bnedmin. Kienu joqogħdu attenti biex jaraw meta jridu jiżraw, meta jistennew il-prodott jikber. Kienu ikunu jafu permezz li jħarsu lejn is-sinjali fis-smawit meta kellhom jaħsdu. U meta kellhom iserħu l-art, ma ninsewx ukoll li kull 7 snin il-lut huma ordnati il-poplu ta' Alla huwa ordnati li jserraħ l-art fejn ikun qed jaħdem. Kif kienu jafu meta waslet dik is-7 sena huwa propju minn dan il-kalendarju illi Alla tagħna permezz tal-opri li hu stess poġġa fis-smawit. L-istennija bejn daw l-avvenimenti kienet ukoll daqstant importanti. Kienu jkunu qed jistennew mill-għada tal-festa tal-ħobsażmu jibdew jgħoddu l-Pentekoste u kienu qed jistennew dik il-ġurnata tasal. Xi ħaġa li naraw il-Jexuwa stess jgħid anke lill-Apostlu u lid-dixxipli morru u stennew Ġerusalemm għallhom oqgħodu eqgħu Ġerusalemm u stennew il-weda ta' Alla. Kif kienu jafu meta l-weda ta' Alla ndasseħ għax kienu qed jgħoddu il-ġranet ta' l-omer. Kienu qed jgħoddu 49 jum biex jaslu għall-festa ta' Pentekoste. U allura nistgħu ngħidu li kienu il-poplu ta' Alla dak iż-żmien kienu jissottomettu għal dak ir-ritmu naturali ħansejħulu hekk fi smawit
sabiex jiltaqgħu ma' Alla fi żmienu għaliex qed ngħidlek għax dan bħalma nitkellmu fuq il-jum qaddis tas-Sibt. Inti l-Alla tista' tqimu kuljum, anzi għandek tqimu kuljum, għandek titlob kuljum, għandek tagħti t-tifkir u l-qima tiegħek il-Alla kuljum. Imma huwa fis-seba' jum fis-Sibt illi Alla qal in-nesma jifqu minn dak li tagħmlu intom u ejjew ħalli niltaqa' magħkom jien. Mela is-Sibt huwa jum maqtuħ is-separat, huwa jum fir-ritmu naturali ta' kull ġimgħa illi Alla apponta għal poplu tiegħu biex jiltaqa' miegħu. L-istess pas-seba' festi l-oħra, seba' festi huma żmien appuntati u nkunu nafu meta waslu għaliex għax nimxu fuq il-kalendarju spiritwali li Alla stess tagħna fuq ix-xemx, fuq il-qamar, fuq l-istilel, u allura nkunu nafu meta għandna niġu bħala kongregazzjoni moqogħdin kollha flimkien ninġemgħu nfaħru l-mulej, nitolbu nkantaw, nagħmlu studju bibliku l-Ispirtu tal-Alla qiegħed hemm jiġi jiltaqa' magħna. Fil-fatt aħna bħala poplu li qed ngħixu fis-sena 2025 għandna fejn nitalmu ħafna minn dana iċ-ċiklu tal-ħajja. Irridu aħna l-istess bħal poplu Iżraelit jaħdem ir-raba tiegħu irridu nkunu nafu meta għandna nisilgħu. Irridu nkunu nafu meta għandna insegwu it-tkabbir ta' dik iż-żerrija li żrajna. Irridu nkunu nafu waqt li qed nistennew iż-żmien tal-prodott kemm hu twil, meta jibda l-mistennija, meta tispiċċa, meta għandi naħsad u dan huwa l-qofol ta' kollox. Il-bidwi kif kienu kun jaf meta għandu jaħsad, kienu kun jaf meta għandu jaħsad skont l-istaġuni li kien jaqra mhux bil-kalendarju li kienu jagħmlu pereżempju f'Babilonja jew ir-Rumani, imma mill-kalendarju li Alla tom. Fil-fatt naraw li skont dan il-proverbju l-għaref mhuwiex dak li joqgħod jaħseb meta huwa iż-żmien tal-ħasda. L-għaref huwa dak li jiġbor li jaħżen fis-sajf. Għaliex fis-sajf għax fi żmien appuntat, fi żmienu. Inut li inti tmur tipprova taħżen taħsad il-prodott tiegħek u tażnu qabel iż-żmien tiegħu. Għaliex għax jispiċċa jkollok tarmieħ. Jekk ħataqtaw wara ħatmur ħassibu maħruq, ħatmur ħassibu nixef. Mela tkun taf meta għandek taħsad u meta għandek terfa' taħżen dan il-prodott. Fil-fatt dal-proverbju jgħidilna li dak huwa l-għaref dak il-bniedem illi jaf meta għandu jaħżen iż-żmien appuntat. L-għażien, f'dal każ għalkemm forsi bl-Ingliż mhix il-kelma għażien, imma hija l-bniedem li għandu għalfejn jistħi, huwa dak li jorqod matul dan iż-żmien. Għaliex għandu għal xi jistħi fil-fatt. Għandu għal xi jistħi għax jista' jkun ma ġabarx il-ħażda tiegħu għax huwa għażien. Ma ġabarx il-ħażda tiegħu u poġġija fejn għandu jpoġġija storja, refaħħa fejn għandu jistorja, forsi għax għandu xi ħaġa oħra x'jagħmel illi qed iġiba qabel dak li qed jgħidlu Alla. Dan jidħol fil-każ pereżempju tal-jum qaddis tas-Sibtu fil-festi. Il għaliex il-poplu tal-Alla ma jiċċelebrahomx da. Għax biżi. Ma tarax hija ħanitlef ix-xogħol, ħanitlef naqla lira biex niġi niltaqa' mal-Alla fi żmien appuntat, mhux hekk. Dan huwa raġunament ta' ħafna li dispjaċini ngħid huma imqarqa f'dana it-talim u ejja ħanoqogħdu attenti. Għax huwa importanti li nimxu ma' dak li Alla qiegħed jgħidilna. Pereżempju raġunijiet oħra għalfejn bniedem ma jaħsadx fi żmienu, pereżempju għax jaħseb li dak li jgħid Alla mhuwiex tajjeb biżżejjed. Jaħseb li kif qed jirraġunaw huwa aħjar. Allura nbidlu l-kmandamenti tal-Alla jew nkella ngħidu isma' m'għandniex għalfejn nimxu magħhom għaliex għax kif naħseb jien huwa aħjar milli qed jgħid Alla. U hawnhekk huwa fejn nitilfu li naħsdu dak li Alla qed itina bħala prodott. U allura nitilfu iż-żmien tal-ħsad. U din hija r-raġuni għalfejn Iżrael aħna bħala poplu tal-Alla noddu dak li nsejħulu l-omer. Irridu nkunu nafu fejn qegħdin fl-iskeda tal-Alla sabiex naħsdu fi żmienu. Il-problema llum x'inhi? Il-problema llum hija li ma nimxux mal-iskeda tal-Alla.
Irridu nżommu l-iskeda tagħna għax hekk jaqblilna. Minflok inħarsu il-fuq biex naraw li nibqgħu sinkronizzati ma' Alla, ħafna qegħdin jitflu rashom fir-ramel, jisabtu saqajhom u jwebsu rashom u jaqbgħu għaddejjin bix-xogħol tagħhom. Akkost li Alla qallhom isma' dan huwa żmien appuntat, jiġifieri żmien appuntat, Alla qed jgħid dakinhar ejjew iltaqgħu miegħi. U dina li rridu nifhmu ħbib tiegħi, meta aħna qed nwarbu dawn l-affarijiet, meta qed ngħidu aħna m'għadniex daħda l-affarijiet, qed inkunu f'ribelljoni kontra Alla. Ribelljoni l-kelma ta' Alla sejjaħlu seħer, witchcraft. X'inhi r-raġuni li għandna nżommu daw il-festi u s-sibt qaddis għaliex għandna noddu l-omer? Għax jekk ma nagħmlux hekk ħa nitilfu aħna. X'ħa nitilfu? Ħa nitilfu dak li Alla għandu għalina. Ħbib tiegħi il-poplu talla għandu bżonn iqum u jkun vigilanti sabiex il-wedi ta' Alla ma jaqbżuhx. Il-problema tal-Knisja llum x'inhi? Il-problema tal-Knisja hija li jridu jkunu parti minn Iżrael, jekk mhux jaħsbu li ħadu over minn Iżrael. Il-problema tal-Knisja llum hija li jridu l-barkiet li Alla ta' lill-Iżrael, imma ma jridux jimxu mal-istess liġijiet li Alla ta' lill-Iżrael. U jekk inti m'intix ħadd tagħmel hekk, ħadd titlef dak il-ħsad. Wasal iż-żmien li nkunu bħal dak il-persuna li juqbil għaqal u nkunu nafu meta għandna niżraw, meta għandna noqogħdu attenti li l-prodott qed jikber, insegwu l-prodott li żrajna u nkunu nafu meta huwa żmien il-ħsad ħalli nkunu nistgħu naħsdu. Ħalli nagħlqu dana il-programm b'talba qasira bħalma dejjem nagħmlu. Mister Qaddis, Alla tagħna, Sultan tagħna, Kreatur tal-Univers, mulej niġi quddiem it-tron tiegħek u t-talba tiegħi dalgħodu hija li tqajjimni mulej fi żmien il-ħsad biex inkun nista' nagħmel dak ix-xogħol li inti żrajt fija mulej sabiex inkun nista' naħsad il-frott għas-saltna tiegħek missier. Tħallix għajnejja jitqalu binas, tħallinix norqod fi żmien meta jiena suppost qiegħed naħdem jew meta suppost qiegħed għassa. Mulej għallimni nimxi mal-ritmu tiegħek, għallimni nimxi mal-ritmu tal-kalendarju spiritwali tiegħek. Fuq kollox mulej għallimni nħobb it-toroq tiegħek aktar mit-toroq illi irrid nibnijien. Mister Qaddis imbirkek nolli ismek unfaħru mulej il-għalix inti bidejk, inti għamilt l-alloċ Mister Qaddis spirituali, inti huwa dak li ħlaqt il-kalendarju spirituali speċjalment għażmien iż-żera u għażmien il-ħsad. Fisem ibnek Jexua il-Messija, is-Sid u s-Salvatur tagħna, ir-Re tar-Rejiet u l-Prinċep tal-Paċi, irresqulek din it-talba quddiem it-tron tiegħek għall-glorja tiegħek. Amen. Sakemm nerġa' narakom fi programm ieħor il-ġimgħa d-dieħla fisem sħabi ta' Malta Messjanika insemmilkom.